Fost id-diversi aspetti li l-festa tal-Vitorja tal-Mellieħa hija magħrufa għalihom, bla dubju ta' xejn hemm il-qasam pirotekniku. Bl-għaqda tan-nar Marija Bambina irnexxielha tħejji spettaklu tal-lob tan-nar minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Net News żar iż-żona tax-Xara fil-Mellieħa fejn sab li d-dilettanti tan-nar Melleħin jippreparaw għall-ispettaklu ta' lejlet il-festa. Spettaklu wieħed minn diversi li d-dilettanti ħejjew fuq medda ta' 3 ijiem bejn is-6 u 8 ta' Settembru. Il-President Anthony Caruana għalilna li minkejja kienet sena ta' sfidi kbar, partikolarment bil-pandemija, l-għaqda tan-nar hija ferm grata tar-rispons qawwi li sabu mingħand il-Melleħin u l-komunità kummerċjali. Konna sorpriżi biex nkun sinċir, ma bsarniex illi ħansibu da' support illi sibna dis-sena, forsi s-snin ta' qabel ma konniex nindunaw li għandna da' support, però dis-sena kulħadd hija fiċ-ċirkostanzi kif huma u bis-saħħa tan-nies is-support li tawna jimlawna bil-koraġġ iktar ħasni li ġejjin. Is-segretarju tal-għaqda Trevor Vella spjega kif il-ħarqa ta' tranzazzjoni lejlet is-solennità ta' twellit tal-Verġi Marija mistennija ssir għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija u kompla jelabora aktar dwar l-ispettaklu pirotekniku Symphony of Colors li segwi wara. Fid-9 kwart se jkollna ħarq oħra li aħna semmuha bħala Symphony of Colors. Bid-differenza li din is-sena mhux se tkun sinkronizzata mal-mużika minħabba d-direttivi li ħarġu. Pero se jkun hemm spettaklu xorta sabiħ maqsum fi 3 partijiet u bejn parti oħra jkun hemm l-immortali tal-bera u tal-kulur. Nagħmel enfasi li n-nies m'għandhomx għalfejn jiġu fit-triq ningraw bil-fors imma jistgħu jinfrixxu mad-dawra tal-Mellieħa kollha għaliex in-nar jista' jitgawda minn diversi postijiet differenti. Net Television fl-aħħar snin xandar b'mod dirett dan l-ispettaklu u din is-sena jista' jitgawda xorta waħda fuq il-mezzi soċjali b'xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook Mellieħa Fireworks. Finalment, Trevor Vella tem jappella anke dwar il-ħarqa kbira li għandhom mħejjija għat-8 ta' Settembru. Għandna qudiesa solenni fis-6 ftit qabel tibda l-qudiesa għandna salut u li t-tmiem ikun hemm is-Sanctus u għandna mortali bil-lob u fit-tmiem il-qudiesa hemm kaxxa infernali. Biex imbagħad fid-9 reġem ħarq oħra ta' nar tal-ajru u gran final kaxxa infernali. Il-Mellieħa tiċċelebra din il-festa flimkien mal-Belt Senglea, man-Naxxar u max-Xahar Għawdex. Festa nazzjonali li hija abbinata wkoll mal-Vittorja ta' Gżiritna fiż-żewġ assedi.